qarrim il-ktib tal-profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej: Ifraħ kemm tifraħ bin Zion, għajad bil-ferħ bin Ġerusalem. Ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġustu rebbieħ, umli u rikeb fuq ħmar, fuq felu ta' ħmara, u jeqret il-karru minn Efraim u ż-żiemel minn Ġerusalem, jinqeret il-qaws tal-gwerra, u jxandar il-paċi lill-ġnus, il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar, u mix-xmara ta' Ewfrat sa trufijiet. Mulej, inbirek ismek għal dejjem. Ħan kabrek Alla tiegħi sultan, u inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Mulej, inbirek ismek għal dejjem. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma' għamel. Mulej, inbirek ismek għal dejjem. Kull ma' għamilt inrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seba tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Mulej, inbirek ismek għal dejjem. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwiżel il-mulej lil kull min se jaqa'. Iqajjem lil kull min hu mitluq. Mulej, inbirek ismek għal dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom? Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, ta' mhuwiex tiegħu. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-Imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-Imwiet qajjem għall-ħajja wkoll il-ġisem mejjet tagħkom. Bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Hekk mela ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem? Għax jekk tgħixu skont il-ġisem, tmutu. Imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem bl-Ispirtu, tgħixu. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejtom l-ċkejknin. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejtom lil min għandu l-erf u d-den u rejtom l-ċkejknin. Iva, missier, għax lilek hekk oġbok? Kollox kien mod lili minn missieri. U ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier? Kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben? U dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom. Udu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom għax il-madmat tiegħi ħelu u t-tuqol tiegħi ħafif. Dan hu l-14-il ħadd fiż-żmien ta' matul is-sena. Il-qari tal-lum iġalna nistaqsu: xi jfisser meta ngħidu li Kristu hu sultan? Fl-ewwel qari, il-profeta Zakkarija jitkellem dwar ir-ritorn tas-sultan veru, tema importanti li nsibuha fil-Bibja kollha. Fil-bidu, Adam suppost li kien sultan tajjeb, imma spiċċa gerfex l-ordni li kien hemm fil-ġnien. Alla kien qed ifittex is-sultan veru li rid jagħżel Adam il-ġdid biex lid-dinja jreġġaħha lura fil-paċi mal-mulej. Iżrael stenna u ittama f'sultan ġdid mir-razza ta' David, li permezz tiegħu Alla kellu jsaltan għal dejjem. U Zakkarija jgħidilna: Ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġust u rebbieħ, umli u rikeb fuq felu ta' ħmara. Għaliex is-sultan mhux rikeb fuq żiemel kbir? Għax fi żmien Ġesu, sultan kien jirkeb fuq felu ta' ħmara u mhux fuq żiemel tal-gwerra. Jekk rid jidħol fil-belt bislim, meta Ġesu daħal Ġerusalem fuq ħmara, huwa wrina li s-sultan il-ġdid li ġej fil-paċi, Kristu jegħleb il-mewt fuq is-salib meta jġarrab il-ħażen imut u jqum. Hekk jurina li il-mewt mhijiex għal dejjem u anqas għandha tbeżżana
u jġibilna s-l-inveru. Imbat, fil-Vanġelu, ġesu jgħidilna, ejja għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin, u jiena inserraħkom. Aħna l-koll li mtaqlin għal-ħajja, miex faċli, namlu id-dnub. Xidrab nħossuna waħedna u mdejqin. Anka l-oħrajn jidimbu? Nibżow. ċesu jgħidilna, morru għandu, mux għaxu xi wieħed gustus, imma xu s-sultan ver tal-paċi. Nistgħu nruh il-biżat tagħna, u d-dnub u d-dwejjaq, u joħodhom fuqu, kif għamel fuq is-salib, imma jitlobna naqduh, budu fuqkom il-madma tiegħi, u talmu minni. Hemm bżonn li Kristu jkun fil-qalba tax-xogħol, il-familja u l-biberijiet tagħna. Jidher li qed jitlob ħafna minna, imma fil-verità u weħfef li naqdu lil Kristu milli nħallu d-dnub ifarrakna? Għax hekk ma nkunux weħedna u ma jkollniex għax nibżgħu fix-xogħol ta' Alla insibu s-serħan. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!